Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodrigue Galdes, ħabbar miżura ġdida mill-budget tal din is-sena li se tara l-ammont massimu ta' dħul annwali fil-kategoriji kollha tal-applikanti jola b'1000 € oħra. Għaldaqstant s'issa madwar 3100 individwu u familja se jkunu qed igawdu minn din l-iskema li tkopri fiha ħolqa ta' skemi mill-Awtorità tad-Djar sa mill-2019 biex jitnaqqas il-pis kemm minn fuq id-dawk li jeħtieġu l-appoġġ tal-Istat. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Galdes fisser kif dan l-investiment ta' madwar 10.7 miljun euro fis-sena u intiż biex jgħin lil min jeħtieġ il-benefiċċji tal-kera u għalhekk dan l-investiment qed jħalli madwar 11 miljun oħra fil-bwiet ta' dawn il-familji u individwi. Persuna li tgħix waħedha bidħul finanzjarju sa massimu ta' 21,635 euro se tkun intitolata għal benefiċċju li jlaħħaq sa 4,200 euro fis-sena. Fil-każ ta' ġenitur waħdu b'żewġ tfal jew aktar, bidħul finanzjarju sa massimu ta' 26,216 euro, il-benefiċċju massimu jilaħħaq sa 6,000 euro fis-sena. Koppja b'żewġ tfal jew aktar, bidħul finanzjarju sa massimu ta' 34,635 euro, il-benefiċċju massimu hu wkoll ta' 6,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, Bettju Zerafa, elenka kif il-missjoni tagħhom li jwettqu l-assigurazzjoni li jkun hemm stabbiltà fl-akkomodazzjoni u li jitwessa s-sapport tagħhom. F'kumment ma' News, Zerafa saħaq li l-iskema mħabbra llum se tkun qed tissaħħaħ biex aktar benefiċjarji jkunu jistgħu japplikaw għal din il-miżura. L-iskema mħabbra llum hija skema li ilha titħaddem numru ta' snin, però se nkunu qegħdin insaħħuha biex aktar klijenti jkunu benefiċjarji ta' din l-għajnuna. Qegħdin nagħmlu wkoll qegħdin nissimplifikaw u neliminaw burokrazija bla bżonn biex il-pagament il-klijenti tagħna jirċievuh kull xahar u b'mod awtomatiku sakemm il-kuntratt tal-kera jkun reġistrat. Din huma parti mill-isforzi tagħna li ħankunu qegħdin nifukaw fuqhom anke matul din is-sena b'customer centric approach model. F'kumment, il-Ministru Galdes sostna kif għal darb'oħra l-interess ta' dawk fil-bżonn ta' dawn is-sussidji se jiġi mħares biex jibbenefikaw aktar familji u individwi fil-bżonn. Din is-sena qed nerġgħu wessaw il-bands tal-means test marbut mal-benefiċċju tal-kera fejn fost oħrajn mhux biss qed nassiguraw li anke il-sussidju il-benefiċċju tal-kera jista' jlaħħaq sa 500 euro fix-xahar bħala għajnuna min-naħa tal-Istat, imma wkoll dejjem jiġi kkalkulat id-dħul tal-applikanti.